Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg laqa fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali lill-eks Ministru tal-Ambjent it-tabib Stanley Zammit, politiku li kontribwixxa ferm kemm għall-Partit Nazzjonalista u b'mod speċjali għall-pajjiż b'riformi li wettaq fis-settur ambjentali fil-bidu ta' snin disejn. Stanley Zammit ikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista għall-ewwel darba fl-1981 u tela għall-ewwel darba bħala deputat nazzjonalista lura fl-1987. Fost riformi bżonjużi li xpruna kien hemm fost l-oħrajn il-ħidma tiegħu fuq l-att dwar il-protezzjoni ambjentali u anke ristrutturar u riformi fil-ġbir tal-iskart u trattament ta' drenaġġ. Dan apparti t-tnedija tal-karattru ikoniku xummiemu bit-tir illi jintefa' aktar dawl fuq l-ambjent tal-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg saħaq illi nies bħal Stanley Zammit dejjem poġġew lil Malta u lil Maltin l-ewwel dan fil-waqt illi dejjem ħaseb fil-ġenerazzjonijiet futuri f'kull implementazzjoni li wettaq u baqa' tul il-karriera politika jaħdem għal ġid tan-nies. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm Shadow Ministers Yves Borg Bonello u Rebecca Borg.